li jina għuni għakum miħi għal MAFA MATCHDAY preview għandu xa Victorians u l-lum għandi il-man of the match ta' dal-loba kontra dal-Rubversity James Kamilleri. Issa, għandi zewġ mistoqsijiet tal-li kiena James, l-ewwel net għala man of the match u ta' l-ex ħabek, kiena proba tajba ħafna, skorajt il-gows, inti kif ħassejtek l-mod, l-ewwel net? L-ovvjament, kelli loba tajba vera, pero ma stajċ ovvjament. Waħdem għala meċen, konna tajjeb bħala tim, ħdimna fl-imkien, il-gows waslu, pero sfortunatament lajni għom ukoll. Qassamna l-ballun, labna tajjeb, krejna ħafna iktar chances, il-riżultat kellu jkun iktar favur tagħna, fl-opinjoni tiegħi, imma l-logħba mbagħad ġiet kif ġiet. Issa naħdmu għall-logħba li jmiss, issa training intensiv, forsi għandna bżonn il-punti li jużbu. L-ewwel diffizzjoni għas-sena d-dieħla. Eżatt, issa jmissna l-aħħar ġobiet, l-aħħar ġobiet ebsin ħafna kontra dawk li qegħdin l-ewwel u t-tieni, nibdew kontra San Ġirkan. Kemm taħseb li aħna ġalt nieħduha? Ifhimni, nieħdu bħalma jgħid il-coach logħba b'logħba, issa naraw ġiex logħbiet waħda tqal mill-oħra tista' tgħid, dawn l-logħba li jmiss huma team unbeaten, tajjeb ħafna. Ħajkonna xi plejers neqsin ukoll li huma fedament għat-tim. Pero ovvjament issa naraw minn hemmhekk nagħmlu l-almu tagħna, nippruvaw nġibu l-punti massimi. Mela, naqgħkom lura miegħi, issa miegħi għandi l-gowler tagħna il-Miguel Muscat u l-istess għandi ġewġ mistoqsijiet għalik jiena. L-ewwel net l-logħba li għaddiet kienet logħba ibsa, ħaqritna, ġejna erba' b'erba' u kienet ukoll sfortunatament l-iktar logħba li lajt kienet magħna. X'taħseb fuq l-logħba li għaddiet u kif? Bħala logħba kienet ħaqritna vera, mhux ħaqna hekk, kien ħaqna aħjar, qlibna r-riżultat, warajna karattru għall-ground. Onestament, bħala logħba hi dik li ġiet 4-4, bħala tim tal-ġurnata ħassejt li konna aħjar minnhom aħna, kellhom erba' xuttijiet li fil-fema tiegħi kienu kemm xejn naqrab sejn biex nilqahom, biss jiedik li jiej, u l-lobu ġiet fol-fol. Issa, għandna bħana ġiċ-ċubiet li b'sin ħafna ma Sanġiljan u maħal Ormi. L-ewwel net, inti wieħed mill-plejers il-ġodda tagħna. Kif tħossok inti bħala għandek pożizzjoni daqsxejn jibsa' ukoll bħala gowler, l-aħħar raġel inti ħanaħ fit-tim. Imma kif tħossok integrajt ma' tim li inti qed tilgħab miegħu l-ewwel darba? Fimni bħala tim ma nistax inkejgħin xejn minnu. Bħala coach laqgħuna ħafna, bħala players laqgħuna ħafna wkoll, għamlu riparti mit-tim mal-ewwel. Ifhem, bħala logħbiet, onestament morna tajjeb ħafna, tliet logħbiet ġbarna 7 punti, ġifieri bħala rejx ordin tajjeb ħafna, naraw issa għall-logħbiet li ġejjin. Inti milli qed tara bħalissa taħseb hemm ċans biex logħbiet tibsi ħafna. Ifhem għandna potenzjal fit-tim, għam logħba. Team, onestament, ma nara xej li għaxi xanna li bsaw l-ħar zewġ lobiet, għandu xej aħjar minna, għandu xej aħjar minnom, nħorġu għall-loba, u nimxu minn emmek biss, nemmen li għanna fejn nistaw nieħdu l-punti minn zewġ lobiet li jmiss. Għala, jimmen ħati għaj ta' kollox, grazzi li Miguel u grazzi u koll il-James li kemana qabel, jina rakom għadda għal-jmiss.